Il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Avvanzata Wola qiset bħala kruċjali ir-rabta lill università Amerikana f'Malta għandha ma' żewġ universitajiet Amerikani, DePaul University u Clemson University. Iddikjarat dan il-kap eżekuttiv tal-Kummissjoni għall-Edukazzjoni Avvanzata Wola, Edel Kassar, fejn qalet li ż-żewġ universitajiet Amerikani qed jipprovdu garanzija ta' kwalità fit-tagħlim lill-American University of Malta. Iż-żewġ kuntratti huma kruċjali. Huma kruċjali għaliex jagħtu l-konfidenza u jagħtu l-esperjenza u jagħtu l-input tagħhom lill-istituzzjoni li qed tibda. So dawk huma kruċjali, huma importanti ħafna u għalhekk il-Commission rat id-dettall ta' dawn l-agreements. DePaul University għenet u se tkompli tajn fl-iżvilupp tal-programmi edukattivi li se jiġu offruti mill-American University of Malta. DePaul University hija bbażata f'Chicago u ilha mwaqfa mill-1898. Min-naħa tagħha Clemson University se tajn biex l-Università Amerikana f'Malta toffri l-ogħla standards u tħaddan l-aqwa policies. Clemson University hija bbażata f'South Carolina u ilha mwaqfa mill-1889. Kassar fakritna li fl-ewwel stadju biex jiġi approvat l-investiment ta' 120 miljun euro f'Jannar li għadda ġiet akkreditata bħala l-American Institute of Malta. Din hija prassi ma' min u għadu qed jibda. Kenna jekk ġiet ħattajna liċenzja l-Barts University, dan kienet diġà università. Mela hemmhekk huwa kwistjoni ta' recognition, insejħula kwistjoni ta' recognition. Mentri istituzzjoni bħall-American Institute of Malta li issa nistgħu nsejħu l-American University of Malta, dak kien bżonn news. Xogħol il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Avvanzata Wola mhux se jieqaf hawn. Kassar spjegat li la darba l-Università tibda topera jsiru diversi ispezzjonijiet għall-arrieda minn membri tal-Kummissjoni biex jassiguraw li qed titmexxa bl-ogħla standards. L-istess kif isir ma' entitajiet oħra liċenzjati li jlaħqu mal-130. Il-Kummissjoni se tara wkoll li l-investituri sa din Education Investment jimxu mal-kondizzjonijiet li nataw mill-Kummissjoni għall-Edukazzjoni Avvanzata Wola. Kun qed naraw li l-entità qed issegwi qed timplementa mhix tadvertisja pereżempju b'mod ħażin, mhix tratta studenti l-intake tal-istudent ikun skont il-kriterji li jkunu ġew maqbula fuqhom, kun qed insegwu dawn l-aspetti differenti. Ovvjament għandna aspett li jkun qed isir b'mod iktar informali, u imbagħad ikun hemm dawk iċ-checks li jkun qed isiru b'mod iktar formali, ikun hemm taħlita ta' dawn iż-żewġ monitoring u external quality assurance visits. B'hekk minkejja l-kontroversja dwar dan l-investiment, pajjiżna qed ikompli bil-ħidma tiegħu biex l-American University of Malta tibda topera u tilqa' l-ewwel studenti fiha.